Il-Prim Ministru Robert Abela issa spiċċa jattakka lil min irid jikxef il-korruzzjoni. Tal kif il-ħamis filgħaxija meta ssikkat mill-ġurnalisti dwar l-aħbar li Roger Agius irid jikxef każi ta' korruzzjoni, Abela spiċċa jattakkah. Fil-ġurnali lokali ġi żvelat li Agius illi allegatament huwa involut fir-rekit tal-benefiċċji soċjali fil-kien mal-eks deputat Laburista Silvio Grixti rid jikxef aktar korruzzjoni. Iżda insista illi ta' Kastilja injoraw ħal kollox u għalqulu l-bib. Għaldaqstant, Roger Agius fetaħ protest ġudizzjarju fil-konfront tal-Prim Ministru, l-uffiċjal tal-whistleblower f'Kastilja, l-Avukat tal-Istat, l-Avukat Ġenerali u l-Kummissarju tal-Pulizija. Fil-protest iffirmat mill-Avukati Jason Azzopardi u Chris Buzzietta, Agius, li kien ngħata position of trust ma' Andy Ellul, sostna li f'Novembru u anke f'Diċembru talab għal protezzjoni ta' whistleblower. Madankollu huwa ġie injorat, fatti li surrealment Abela fl-ebda moment ma ċaħat anzi farfru qisu xejn mhu xejn. Ħalli nkunu ċari, l-email li ingħat il-intbatet ma nirċevijiex jien u Alla ħares nirċevija jien għaliex hemm uffiċjal li huwa hemm uffiċjal li huwa responsabbli li liġi titkellem ċar x'inhu huma r-responsabbiltajiet tiegħu u x'inhi l-awtonomija tiegħu anzi. Il-ħamis filgħaxija, il-Prim Ministru minflok wera x-xewqa li jinkixef kollox attakka propju lil min irid joħroġ fil-pubbliku aktar korruzzjoni u bi kliemu ta' x'jifhem li hu ma jridx li dan l-individwu jingħata il-protezzjoni ta' whistleblower. Qed jipprova qed nifhem iġib l-immunità li jagħti il-Whistleblowers Act mill-proċeduri kriminali jasar li rridu naraw huwa li l-investigazzjoni tal-Korp tal-Pulizija ma ninneutralizzawiex billi nagħtu xi immunità lil xi ħadd li fil-fema tiegħi u evidenti li jrid jevita il-proċess ġudizzjarju. Intant, mistoqsi minn Net News jekk il-predeċessur tiegħu Joseph Muscat se jkun qed jixħed il-kandidatura tiegħu għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, Abela insista li s'issa dan għadu ma sarx iżda stqarri li qed jieħu gost li qed jarah jipparteċipa aktar. Li nista' ngħidlek huwa li hemm diskussjonijiet bejnu u bejni li l-om għaddejjin għal dal-aħħar snin. Naturalment, dan l-aħħar ħadd pjaċir illi rajt li kien hemm iktar kontribut minn naħa tiegħu. Madankollu, it-taqbid intern għal Abela u l-Partit tal-Labor ma jaqafx hawnhekk. Dan kif wara li tlieta filgħaxija l-propagandista Laburista Manuel Kuxkiri allega li tnejn filgħaxija kellha ssir laqa li kellha tiddiskuti r-ritorn uffiċjali ta' Rosien Kutajer mal-Labor u li din ġiet posposta minħabba d-diskors ta' Muscat issir filgħaxija, Abela dawwar il-kanuni fuq il-forċina ta' Muscat u gidbu għal kollox. Għaliex ma saritx dik il-laqa li kienet skedata u li kellha fost affarijiet oħra fuq l-aġenda tagħha ir-ritorn b'mod uffiċjali ta' Rosien Kutajer fil-grupp parlamentari Laburista. Dik id-data sabiex jinżamm il-grupp parlamentari b'mod konġunt mal-eżekuttiv sal-lum il-ġurnata għadha ma ġietx iffissata, qatt ma kienet iffissata għadha. Flok nagħmel stqarrija, nistaqsi. Jekk il-posponiment ta' din il-laqa tal-grupp parlamentari Laburista u l-Eżekuttiv Nazzjonali ġiġ posposta minħabba dak li ġara is-sibt filgħaxija fil-Belt Valletta fi Pjazza Tritoni. Sa issa għadu qatt ma kien hemm data. Sewet ngħidlek għandhom dendlam però. Sa issa għadu jiena qed ngħidlek huwa li qatt ma kien hemm data li ġiet iffissata għal dan il-grupp konġunt. Intant, mhux biss Kuxkiri spiċċa mgiddeb minn Abela, iżda anke deputati Laburisti ma ridux jikkommentaw dwar dak illi qal buħud jidhru illi ma jagħtu ebda attenzjoni. Tiċħaddak li qed jallega Manuel Kuxkiri? Tiċħaddak li qed jallega Manuel Kuxkiri? M'għandix kummenti, Sinjorina. Min qed issir il-pressjoni bi Joseph Muscat ma joħroġ għall-MPs? Kif għadkom ma ddeċidejtux dwar ir-ritorn ta' Rosien Kutajer? Affarijiet li ġew fil-Partit Laburista żgur mhux se ngħidhom lill-Partit Nazzjonalista sew. Ministru, inti tiċħaddak li qal Manuel Kuxkiri? Ma nafx qal Manuel Kuxkiri. Tikkundanna dak li qal Manuel Kuxkiri? U jekk Manuel Kuxkiri, il-messaġġi ewlieni tal-Partit Laburista għal dawn l-20 ta' snin kien imgiddeb għal kollox minħat ħlief il-Prim Ministru Robert Abela, wieħed inevitabbilment jistaqsi min minnhom jista' jitwemmen.